Il-gazzetti tal-ħadd innutaw l-aġir tal-Arċisqof ta' Malta Monsignor Charles Scicluna fil-konfront ta' Dun David Muscat li se jitressaq il-qorti fuq diskors ta' mibeda. Fil-faċċata tagħha bit-titlu Il-Knisja b'lingwanti tal-Bellus ma' Dun Muscat, il-gazzetta Kulħadd irrapportat li s-saċerdot Musti kien diġà imwissi serjament sentejn ilu u fuq l-aħħar kumment li għamel messu twaqqaf milli jkompli jeżerċita l-Ministeru saċerdotali tiegħu li qed jagħmel ħsara kbira lill-Knisja. Daqqa fuq il-pala talit meta jitqies il-Father David Muscat kien diġà mwissi sentejn ilu fuq kliem ieħor ta' mibeda, saħaq is-sors tal-Kulħadd li deskriva l-azzjoni ta' twissija mill-Kurja bħala ftit wisq imqabla mal-fatt li mbdew proċeduri kriminali kontra l-qassis. Minħata tagħha l-gazzetta torċa tkellmet ma' membru tal-kleru li sostna lilhom isiru żbalji fuq is-sitwazzjoni ta' Dun Muscat għaliex fost l-oħrajn il-Kurja ma ġixxietx b'mod immedjat aktar qabel. Il-membru tal-kleru tkellem bil-kundizzjoni tal-anonimità staqsa kif il-qassis David Muscat tħalla jaffilja ruħu ma' partit politiku estrem bħal dak ta' Norman Lowell. Dan fil-waqt li editorjal ta' The Malta Independent on Sunday innota kif il-Maltin stennew lill-Arċisqof ikun iżjed jibes ma' Dun Muscat. Dan wara li l-Arċisqof wissa lis-saċerdot u ordnalu jneħħi l-kumment li fih qal li jekk xi ħadd ikun omosessuali ikun ar minn meta persuna tkun imxajtna. Father Muscat qal dan brabta mal-omiċidju li ħassat lil pajjiżna fit-tieni jum tas-sena l-ġdida fejn inqatlet il-Pollakka Paulina Dębska. Muscat li huwa qassis kontroversjali qal li jekk is-suspettat ta' dan il-qtil makabru huwa omosessuali jew bisessuali din tkompli żżid mad-diżordni ta' din il-persuna. Huwa qabbel dan bħal meta wieħed ikollu l-pressjoni għolja, is-sokkor u kanċer f'daqqa. Dun David Muscat qal kif din il-persuna teħtieġ li jkollha l-għajnuna, hekk kif il-possessjoni hija l-inqas gravi, iżda li tkun omosessuali jew kif sejħla u gejjaġni hija qar. Quddiem dan kollu u l-aġir tal-Arċisqof Scicluna l-editur tal-Independent bit-titlu When Priests Preaches Hate. Innota wkoll li Monsignor Scicluna qed jimxi b'kejl differenti għaliex fil-każ ta' Patri Mark Montebello dan ġie iċċensurat milli jikteb fil-gazzetti wara li kritika il-pożizzjoni tal-Knisja fuq l-IVF. Anki jekk fil-fatt Patri Mark huwa parti minn ordni reliġjuża u allura l-Arċisqof m'għandux ġurisdizzjoni. Kien hemm rapporti li seta' kien hemm pressjoni mill-Kurja tal-Arċisqof fuq il-provinċjal tal-Ordni Dominikana biex Patri Mark Montebello ilaqqata b'mod ibes u saħansitra meddet li jitneżża minn Patri. Il-ħamis One News żvela li Dun David Muscat ġie msejjaħ id-depo biex jiġi interrogat fuq diskors ta' mibeda. Nies li tkellmu One News qalu li raw lis-saċerdot joħroġ mid-depo u jaqsam faċċata lejn il-Kurja fejn nifhmu li kellu laqa mal-Arċisqof. Dakinhar filgħaxija mbagħad il-Kurja tal-Arċisqof ħarġet stqarrija tgħid bit-twissija li tat lil Father Muscat wara li għamlet sigħat ma tweġibx għall-mistoqsijiet mibgħuta minn One News lill-Arċisqof ta' Malta.